servista se tiġi wassal ilkom minn Beaut Mizdibna l-Gura u Lily's Helmet Beauty. Għadduna l-obelizem l-kom u jil-għakum għazbatax l-epizodju mis-sensila l-intervista. L-lum ser nitkellmu fuq il-klassika tal-Premier League li hemm bejn Manchester United u Liverpool Football Club nhar il-ħadd li ġej fin 5:30. Għal dan il-għan, jien fuq il-panel l-lejla għandna lil Kevin Mifsud li huwa rappreżentant tal-Manchester United Supporters Club Malta u Steve Shiveras li ġej f'isem il-Liverpool Supporters Club Malta. Għalissa, jien se naqafgħu. Inħalli l-mikrofonu l-mistednin tagħna biex niddiskutu dan id-derby tal-Ingilterra li jaf ikun deċiżiv għadd-żona tal-UEFA Champions League dak li jidħol il-kampjonat Ingliż għal din is-sena. Kevin, merħba l-programm l-intervista tal-lejla u grazzi tal-li aċċettajt li tattendi għall-programm tal-lum. Manchester United jinsabu komdi fit-tieni post tal-kampjonat u tista' tgħid kważi ċerti minn post fil-UEFA Champions League tas-sena d-dieħla. X'inhu huma l-motivazzjonijiet li r-Red Devils iridu jinżlu bihom għall-logħba tal-ħadd li ġej, anke fid-dawl tal-fatt illi ġejja lejn iż-żewġ legs tas-semifinali tal-UEFA Europa League kontra t-tim ta' Roma. Ewwel nett nirringrazzja lilek għalli joġbod kistilinni. Iva l-United bħalissa qegħdin komdi fit-tieni post u jidher li m'għandniex infallu milli nilħu tragward inizjali tagħna dak li nilagħbu fiċ-Champions League. Ma rridux ninsew li t-tragward tagħna kien fil-bidu li tkun ma konniex kontenti biex nilkolli. Jiġifieri aħna konna qed nippruvaw niġġieldu biex isibu post fiċ-Champions League u konna nafu li t-taqtija ħadd tkun qiebsa ħafna kif fil-fatt. Jien għalija dan huwa improvement fuq is-sena l-oħra, mhux biss tal-fatt li s-sena l-oħra ġejna t-tielet, imma wkoll għax tibqa' lista dej minn ran tajba speċjalment barra minn tagħna. Fejn inna l-dawn l-aħħar 24 logħba bla meluba. L-aħħar logħba li konna tlifna ewwel kienet proprju kontra Liverpool f'Jannar tas-sena l-oħra. Dan ovvjament mertu għal Gunnar Solskjaer, saru żbalji mela, saru ħafna. Imma meta tara tqis kollox u tiżen il-miżin kollox, tistaqsi mistoqsija waħda. It-tim mari quddiem jew mal-lura. Fl-opinjoni tiegħi mari quddiem. Nemmen li forsi biftit irtokki fis-sajf. U biktar konfidenza u jżommu naqra konsistenza, naħseb li nkunu nistgħu niċċallenġjaw forsi għar-reb tal-lik. Ma jdux ninsew, United kemm taħt Solskjaer tliet snin infejla. Jirku l-opinjoni tiegħi l-aqwa tim li kien hemm ġol Ingilterra Manchester City away minn dan. Naħseb li diema mela ħadd. L-logħba tal-ħadd ma tantx hemm xi wieħed ikollu bżonn motivazzjoni għaliha, għax naħseb li anke l-plejers l-ewwel ħaġa li jaraw ħadd supporters meta qed jaraw il-fixtures, meta ħaj jintlagħbu dawn iż-żewġ logħbiet. Għax il-pika sportiva bejn iż-żewġ klabs kulħadd jaf x'inhi u hemm rivalità sabiħa u tajba. Semmi diversi punti għavin rigward Solskjaer u l-fatt li anki taħtu biss rbaħtu fl-Etihad biss kumment qasir fuq l-fatt li ħanet kam fuq dis-sena orrajt rbaħtu ma' City iżda l-konfronti diretti forsi kienu dik il-differenza bejn il-distaklant kom bħalissa u forsi xi ħaġa naqra inqas. Jiena naħseb illi iktar milli l-lob dirett li għandek punt ukoll, però naħseb li United tilfu ħafna punti. Ma timijiet meqjusa żgħar. U għalhekk jiena ma naqbilx ma di ta' Super League. Għax dawk huma timijiet li jaffettwaw min ħajirbaħ u minn mhux ħajirbaħ il-kampjonat. Jekk qed timijiet li tilfu punti magħhom United, jiġifieri tgħid mela kieku United qegħdin hemm biex jiġġieldu għalik. Mela, la semmejt is-Super League li kont se naqbad minn hawn ftit ieħor, ħalli naqbdu lilha ħalli sorvolaw il-kumment. Bejn Super League Ewropea u Dik Brittannika jidher il-futbol Ingliż kien għandhom perjodu xi ftit kontroversjali. X'kien ir-reazzjoni tagħkom għall-aħbarijiet li kellna fuq dawn l-argumenti ta' dawn l-aħħar ġimgħat u jekk taħsbux illi l-UEFA qed timxi tajt mal-klabs. Steve, insellimlek qabel xejn u din darba ħanibda bik. Antiħor nsellimlek u Kevin, ħanelek fuq din li ġara tal-Super League, ovvjament. Il-futbol ġi f'mument bejn bil-pandemija, bejn l-ispejjeż, eċċetera, għandhom dawn il-klabbijiet, ġew f'pożizzjoni
li wieħed forsi għandu jieħu direzzjoni differenti minn dik tradizzjonali. Jekk wieħed jaqbel xi jew le, hemm ħafna x-diskuti, kif qal Kevin l-ewwel dawk il-lobbijiet ngħidulhom jiena tat-timijiet iż-żgħar li nsejħulhom żgħar fidak jiġu ineżistenti. Jiġu li ċertu lobbijiet, il-Liverpool per eżempju qed jiġġieldu biex forsi jidħlu għall-Champions League. M'għandhomx għalfejn jissieltu kontra l-Leeds, ma kellhomx għalfejn jissieltu kontra Newcastle għax jkunu daħlu awtomatikament. Iveri din il-biċċa xogħol tas-Super League hija problem imħawda u mgerfxa fejn jekk wieħed għandu xi jaqbel magħha jew le. Però il-kambjament li għandna tirwiefa wkoll fiċ-Champions League u kif qed jevolvi ċ-Champions League fis-sens ta' kif ħadd tibdel il-kompetizzjoni fi 2024, għandi d-dubji tiegħi wkoll. Jiġifieri mill-banda l-oħra il-klabbijiet issa ħanibdew nisimgħuhom jgħidu il-mħabba l-fixtures, kif huma kif jikkwalifika wieħed. Mill-ewwel sa minn post, mid-disa sal-24 jista' jikkwalifika playoff, ma tantx nistgħu nisma'wa li tiġi fl-24 post u toħod Champions League. Ma naħseb li ħanibdew nistonnaw u ħanibdew naħseb jien iktar ħa naraw lobbijiet mingħajr interess. U ħan nagħti eżempju għal xiex. Fil-World Cup minn 24 team u kif naħseb teleta tiegħi u għalkemm inti forsi għandhom fit iżgħar minnha. Jien naħseb li dejjem niftakru World Cupijiet tajbin ġenerali, però ma' żmien naħseb li bdejna naraw il-medjokrità bir-rispett kollu lejhom jiena ma tantx nipeċi noqgħod nara l-Gabon kontra xi tim mill-Karibew fil-World Cup u ħanibdew naraw iktar minn daw it-timijiet. U wisq nibża li mid-Champions League ħanibdew naraw iktar minn dat tip ta' lok li eventwalment xorta mill-quarter final ħanibqgħu ngħidu l-pass interessanti huwa kif qed jiġri f'. Fatt biex insaħħaħ l-argument tiegħek fil- L-iktar tazzi tad-dinja li baqgħu imsemmija kienu dawk tal-1990 fl-Italja. Kien 24 tim u kull tim kellu stilla jew tnejn. Jiġifieri naqbel illi t-tazzi Ewropej għandhom jiġu għall-format ta' 98-99, jiġifieri l-ewwel erba' pajjiżi jkollhom żewġ timijiet rappreżentanti fiċ-Champions League u ċ-champion ta' kull pajjiż, terġa' tiġri introdotta tazza ta' tazzi minn flok din il-UEFA Conference League li fl-opinjoni tiegħi mhux qed nara la xi valur, u mbagħad il-best placed teams jilabu fl-Europa League u minnu l-aqwa iħawel. Kevin, forsi tista' tieni ftit kummenti rigward dan qed niddiskutu. Jiena ovvjament ma qbilx miegħu dalik għax nemmen li kif qalu t-timijiet kollha tal-Ingilterra li inti għandek telab fuq il-mertu tiegħek, jekk għandek biex telab u biex tikkompeti, tidħol hekk m'għandekx ma tikkompetix. Alla volja jura jrid kienu wieħed minnhom, jiġifieri ma tantx tinżil li inti għax senjur toħu sen f'tazza għax m'intix senjur jiena lija dew plazenz. Aħna l-isport issa qed jaqleb awtomatikament 100% lejn il-flus. Jiġifieri qabel konna ngħidu l-flus l-importanti imissa. Kwasi kwasi il-kelma futbol spiċċatu ġi total business. U dik għalhekk is-supporters kontri, għax is-supporters iridu li min jista' jaqa' min jista' juħollik, juħollik. U kif tkellimna qabel, ir-reb tal-kampjonat normalment ma jmurx fejn tiġi fir-riżultati mat-top 6. Ir-reb tal-kampjonat imur, meta inti tkun konsistenti ma daw it-timijiet fil-fatt il-Liverpool, aqta s-sena l-oħra, x'kien qed jiġrilhom il-Liverpool qabel. Il-Liverpool kienu jirbqu l-United, jirbqu l-niftakar darba li kont l-United u ma jqali x'jiġri mbagħad. Mbagħad jitilfu lek dak iż-żmien ma' West Bromwich Albion, ma' Watford u jitilfu lek. U l-konsistenza. Jiġifieri daw it-timijiet huma fil-fehma tiegħi jiddeċiedu fejn fil-kampjonat. Biex indunna għadi fuq ta' Super League, jiena naħseb li dik kienet mossa. Minn naħaf ta' Juventus u forsi ta' Real Madrid biex jinqeret il-Premier League. Jiena naħseb li dik kienet arma. Biex jippruvaw idajfu l-Premier League u eventualment jaqirduh. Għax ovvjament il-flus ma kienux ħajqgħu morru fuq il-Premier League mingħajr dawk is-timijiet, imma jibdew imorru fuq dal-lik il-ġdid Ewropew. U naħseb li hemmhekk kien hemm wake-up call mis-supporters tal-Ingilterra li kienu jafu li ħajjet il-fuq kollox. U laqgħa qed insemmu l-livellijiet u s-supporters fil-fatt waħda mill-iktar protesti qawwija li rajna. Twitt għares l-Ed Woodward li fl-opinjoni tiegħi kienet waħda mill-konsegwenzi ta' l-irvellijiet tal-parti tari fis-Super League illi dan ir-reżenja mill-klub eżekuttiv tal-United u reġgħu għamu anke b'mod iżjed ferventi din darba il-protesti qawwija tal-parti tari ta' Red Devils kontra l-familja Glazer. Kevin, taħseb li dawn il-karattri
kienu iżjed ta' deni mill-li ta' ġil tal-klab li ta' poġġja? Jina, it was a blessing, jiġifieri jiena nirraġunek nirraġuna, għax jiena bniedem li niddejja in maqdar jew nikkritika il xi ħadd li għandu x'għal sa' United, daqshekk naqra ġieleq lajna, xorta jiena nħossni li aħna nkunu qisna l-avukati tat-timijiet, inkella ma tkun supporter xejn, jew supporter dejjem jew supporter qatt. Però jekk tissaqsi lis-supporters kollha tad-dinja fuq Ed Woodward, tajlek li ma ssibx wieħed li jgħidlek xi tispjaġini għax tela. Naħseb li kulħadd ħab jaġib. Jiena naħseb li dal-bniedem kien kapaċissimu biex iġib sponsors kbar qawwija miljuni kbar lejn il-klabb, lejn il-klabb, lejn il-Glaziers, għax jista' jkun li ntefqu f'postijiet oħra mhux lejn il-klabb. Imma meta kien qed jiġi biex jidħol fi trasferimenti kien jidher ċar li dal-bniedem miegħux intelligenti biżjed biex jagħmel dan ix-xogħol dejjem fil-fehma tiegħi. Rigward il-Glazers, m'għandix dubju li daw qatt ma kellhom l-imħabba li kellhom is-supporters lejn Manchester United u dejjem ħasbu fil-flus li qed jaqalgħu fil-fatt dawn iktar jimpurthom milli kemm qed idaħlu milli kemm ħajonfu. U l-darba li jiġu biex jixtu plejer aħna ngħidu jitqamlu, jiġifieri fejn għal affarijiet oħra jsibu biex jinvestu ġo klabs l-Amerika bħalma għandhom il-Buccaneers u hekk hemmhekk all right imma biex jonfu l-flus. Ġo klab tal-United ħafna ħanġi. Il-klab tal-United ħaqqu rispett iktar minn hekk fil-fehma tiegħi. U daw nemmen li daw in-nies mihom x'attattati mhux huma biss, naħseb li l-Amerikani kollha u għandhom qalbhom x'imkien ieħor. Totally business. Aħna ma naqblux magħhom dawn l-affarijiet. Ħanħu spunt milli qed tinti, Kevin, u ħandawwa issa d-diskurs ta' fuq Stephen. Mela, Kevin għadu kem għalinna l-Amerikani mandomx għal-album il-klabs illi taħħom u masidin. Stephen, minna ħatijak, kem taqbel ma dan l-statement vizavi s-sidin taħkom John Henry? Ra, meta nġu għal-kasta Liverpool, naħseb jek ħansibu il-kelma Amerikani, ħansibu ġiġtibi, ħansibu ġiletto Hicks u ħansibu FSG. Meta najdu FSG, John Henry u l-konsorzjum tijaw. Ġiletto Hicks huwa storja antika li kulħadd jafa, però kulħadd jaf fejn spiċċar klabb tiegħu. FSG ħadu l-klabb meta kien 10 tim bot minn amministrazzjoni. Ħaduh bil-valur li hemm fuq il-mejda, ħaduh fair and square, u l-klabb minn xi 300 million ġi jiswa xejn il-biljun skwerlin. Jiġifieri dawna improvements fil-klabb għamlu, kienu kapaċi jidawru klabb fallut, il-kelma eżatt hija fallut. Sewa, fwieħed ta' suċċess, fwieħed li ħallik, wieħed li ħa Champions League, investa fl-iskwadra. Kif qal Kevin, però hemm importanti li jkun hemm return fl-aħħar tal-istaġun. Jiġifieri, però ma ninsewx ukoll li dawn investew fisten ġdid, investew ukoll Kirby fej Melwood spiċċaw il-Liverpool jitrenjaw u hemm state of the art training facilities tal-Liverpool. Jiġifieri ma nistgħux ngħidu l-Amerikani tal-FSG ma investewx fil-klabb. Għamlu erba' żbalja li kienu daqsxejn kbar, però naħseb ukoll li issa ħanibqgħu nkabru għall-istorja. Jiġifieri jiena personalment jekk tgħidli FSG in jew out. Jiena kif nara jien mill-anglu tiegħi FSG iridhom jibqgħu hemm. Biss hemm ċertu affarijiet li jittieħdu aktar in consideration li forsi hemm supporters voluti jew hemm ċertu tradizzjonijiet. Però ma nridux ninsew, illum qed ngħixu fi 2021 ċertu tradizzjonijiet li kienu tajbin fis-60s, fis-70s u fl-80s jekk ma jinbidlux tispiċċa fossil inti magħhom dinosawr. Jiġifieri illum il-futbol evolva fi flus biss. L-importanti huwa li kull sena irid isir investiment fl-iskwadra. Jekk ma jibbilanċjawx l-investiment madħul għalihom, ovvjament kif qed jgħid Kevin, mbagħad jibda jinkwit serju. Jiġifieri, però jiena kif ikolli nagħżel at the moment better the devil you know tal-FSG milli xi ħadd ieħor li jiġib ħafna promessi u mmorru l-baħar. Lura għall-logħba ta' nhar il-ħadd, Steve. Naħseb illi naqblu li l-pressjoni issa qiegħda fuq Liverpool biex ġibu riżultat minn Old Trafford meta anke tqisu li l-klassifika attwali mhix waħda favorevoli għalikom. Jew għadek qed tintama li għatfa dan ċan zero għandek il-post fi Champions League. Le, ħanajlek, post fi Champions League, jekk kieku saqsejtni ġiex logħbiet ilu ngħidlek hija reali meta kien hemm il-Leicester qed iwaqgħu il-punti bl-Dodge u West Ham u Chelsea u Liverpool kienu qegħdin magħhom. Immissjajna logħba mal-Leeds, baqa' biċċan sa xi riżultati ġew favur dak il-weekend, erġajna missjajna issa ma' Newcastle. Però sa riżultati l-Leicester u Darby ħarbu biex ngħidu hekk, mela jekk kien hemm ġiex postijiet available, issa qed niġġieldu għal wieħed biss.
L-unika vantaġġ li fadal apparti li Liverpool iridu jerpullu bit-tagħhom, ngħad fadal ammont tal-logħob diretti. Taqta Liverpool ma' Manchester li laqas hija issa x'konfront dirett għal dak il-post, għax il-Manchester kif qed ngħidu huma ġa lesti bit-tieni post huwa garantit, u Liverpool qed jittamaw li forsi jisirqu u ħanajt jisirqu bil-mod kif qed nilagħbu ir-raba post. Jiġri il-logħba dejjem ħajkun hemm interess, qed ħanilagħbu kontra Manchester United, ir-rivali eterni tagħna, però Manchester m'għandhom xejn xitilfu fil-verità, però Liverpool iridu rebħa bil-fors biex jibqgħu biex jobbu t-tamid tagħhom qed ngħidu t-tamid. Ma ndoħra qabel ma mmorru għal break pubbliċitarju, Steve, nixtaqt insaqsik xi ħaġa rigward id-difiża. Mhux se nitkellmu fuq il-problemi li hemm, biss kemm taħseb illi l-aħħar akwist Ozan Kabak irnexxielu anki jgħin biex tittaffa parzjalment din il-problema wara ħanajlek. Jiena onestament l-ewwel flettlobiet Ozan Kabak ma tantx irrejt jgħidu ħafna, però maż-żmien wera l-abilità tiegħu għadu plejer għadu żgħir 21, l-unika problema li naralu hija li huwa plejer daqsxejn slow. Jiġifieri peress li aħna nilagħbu dak il-highline hemm ċans li nqabad meta jiġi one-on-one ma' plejers veloċi jan semmu l-ewwel wieħed Rashford, jan semmu Vardy, data hemmhekk ħajaqtaħ milu nofs. Biss bħala plejer naħseb għandu ħafna xi jitgħallem jekk ikollu surmas tieħor miegħu, I believe li hemm local improvement kbir u il-prezz li jidher li ħajjeħduh jekk Liverpool jażlu l-option li jixtruh ta' jekk mhux sejers b'għal xi 18 miljun sterlina. Naħseb illum ma tantx għadek tixtri. Players bi 18 miljun lira sterlina, internationals u stability, dru li qed ikompli stabbi xrof fit-tim nazzjonali wkoll, u anke fit-tim tagħna, ġifieri kważi qed jaqdi dmiru tajjeb ħafna, ġifieri biss qatt fadallu xi jitgħallem. Però naħseb li jekk jixtruh Liverpool, I think it's a safe buy. Naħseb li wara l-ewwel parti movimentata li kellna ta' dal-programm, tab li neħdu waqfa żgħira biex immorru għal reklam biex taħsbu. Ibqgħu magħna. Wisdom tal-fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' żbuħija. Lily's Health and Beauty għall-aqwa prodotti ta' nutrizzjoni, make-up u aċċessorji. Żur il-paġna ta' Lily's Health and Beauty fuq Facebook għall-iżjed informazzjoni. Nervalura l-programm l-intervista ta' Lejla u qabel xejn nirixtieq nirringrazzja l-sponsors tagħna l-appoġġ kontinwu li dawn jagħtu lil dan il-programm għal daqstant inħeġġixkom ukoll biex tużaw is-servizzi tagħhom għaliex indirettament tkunu qegħdin tgħinu sew lill-intervista kif ukoll lin-netwerk ta' Antonello Sports Vlog. Nfakkarkom li attwalment tinsabu miegħi Antonello Abela u li flimkien ma' Kevin Mifsud mill-Manchester United Supporters Club Malta u Steve Shiberas mill-Liverpool Supporters Club Malta qegħdin niddiskutu Manchester United kontra Liverpool il-parti tissima li ser ikollna nhar il-ħadd li ġej fil-ħamsa u nofs. Ħalli nibda b'domanda ġenerali li tnejli intom issa. Li kieku kellkom tażlu plejer mit-tim oppost li tixtiequ tneħħu mill-logħba ta' nhar il-ħadd lil min tażlu. Għan ibdajjen. Naħseb kif kun neħħi. Naħseb kif kun neħħi l-manejna. Għax per ikollu simmens. Iżjed minn forsi Salah li jidher bħalissa qed fil-forma. Ej, valek, għax qed nistenni ħaj esplodi bil-Malti. Steve. Minn fomma tal-fomma. Għandi fiduċja li jiskurja nal-ħadd. Jiena kif ikolli nażel plejer, nażel Rashford. Dejjem ħabbatna, speċjalment meta jkun il-United nassumi jiena kif ikolli naħseb jiena, naħseb il-United jilqgħu lil Liverpool kemm jista' jkun u ħeżgħu l-kontrattak jużaw il-veloċità ta' Rashford. Mela nistgħu ngħidu li l-għażliet tagħkom kienu kollha
fuq l-attak, eżattament. Semmejna l-Mane, semmejna l-Salah, Steve, xtaqt insaqsik xi ħaġa issa, jidher li dawn iż-żewġ plejers din is-sena mhumiex daqshekk qed irendu daqs forsi snin passati qed nirreferi għal Salah u Mane. Inti taħseb illi fl-aħħar ta' dan l-istaġun ser jibqgħu hemmhekk? Jew taħseb li forsi wasal bżonn ikun imċaqli għażira fuq l-attakk? Jiena nazzarda li nżid plejer ieħor magħhom, jiġifieri Firmino, jiġifieri idha trijaw li tant skur jabla li tant kemm ikrejabla li terrorizzat imijiet, dis-sena mhux qiegħed vena tajba xejn għalkemm Salah għad tielet sena konsekuttiva qabeż l-20 gow fil-Premier l-ebda plejer ma qatt tagħmilha, però Mane għad dejjem informa tal-biża u Firmino jekk mhux sejjer żball ilu 15 jekk mhux 16 il-partita ma jiskorja. Jiġifieri jekk għandek attakkanti, mhux qed jiskurjaw, qed noħolqu daw ċansis u qed nitilfuhom jew nibżgħu quddiem il-lasta, something has to give. Nemmen li wieħed minnhom din is-sena naħseb ikun ix-xiftijat ma għal xi tim ieħor. Jiġifieri issa jekk tgħidli min tippreferi jew le, ma nistax ngħidlek, naħseb iktar jiddependi x'offerta tidħol għalhom li nassumu li jkun hemm xi timijiet minn barra l-pajjiż li jfolhom ukoll. Iżjat milli il-min tippreferi iktar ngħidlek min taħseb. Commercial value naħseb li Salah ikun. Jiġifieri jekk ikun hemm timijiet bħal Real Madrid jew timijiet kbar oħra li jistgħu jitlu għal xi plejer qed nassum li jkun Salah. Però fir-realtà jien iktar naħseb ikolli nipponta lej Firmino li l-plejer li jispiċċaw il-mana. Tajjeb wis, u tajjeb ngħidu wkoll li forsi Diogo Jota ha irnexxielu jintegra tajjeb fl-attakk. Deċiżi f'ċert il-logħbiet ukoll. Ġota kien transfer of the year biex ngħidu hekk, jiġifieri mnalla ħadna lilu għamel l-ewwel taħseb partita ta' meta kien qed jilgħab magħna fl-istaġun qabel ma weġġa' kien fenomenali. Però il-Liverpool pest li jilgħbu bi tliet plejers quddiem, miżerjament trid ħames attakkanti, jiġifieri bil-Champions League, bil-League, bit-tazzi, jiġifieri issa meta tikkompara li warajhom imbagħad hemm Origi u plejers oħrajn, jiġifieri dawn mhumiex tal-istess livell żgur, mhumiex tal-istess livell ta' dawk it-tlieta. Ġota tom competition, ġota huwa tal-livell tagħhom u fil-fatt qed naraf kemm il-darba jibda wkoll jew ikella jidħol u jagħmel differenza. Sa dan it-tant ukoll għandna xi ftit informazzjoni fuq min se jkun qed imexxi l-logħba ta' nhar il-Ħadd u ovvjament issa qed nistenna reazzjoni tagħkom it-tnejn. Michael Oliver se jkun qed imexxi l-logħba imejjun mill-assistenti Stewart Bird u Simon Bennett bi Craig Pawson ikun ir-raba uffiċjal. Mal-VAR se jkun hemm Paul Tierney u Timothy Wood se jkun l-assistent VAR. Reazzjoni minnaħ tagħkom għal dawn l-appuntamenti naf li forsi referring din is-sena it has left much to be desired. Jiena onestament ma tantx inħobb nikkummenta referees għax at the end of the day illum hemm il-VAR kważi kważi iktar inkun moħni minn hemm jikkontrolla l-VAR milli min ikun hemm fil-grant. Għax kultant tara deċiżjoni li ma taqbilx magħha jarawha bil-VAR u ma tenatax. Jiena dak nafejn idejkuni, onestament referee li jieħu żball jiena nifhimha għax jien kont nilgħab il-futbol, jiġifieri ma plejer jiġu qudiem il-latta u jitfa' barra. Sewa, preferi huwa uman ukoll u huwa suġġett għall iżball. Imma li jkun hemm azzjoni jarawha bil-VAR u ma tenatax, jiena għal dik għalija m'hemmx risposta għalija. Tifhem huwa dawk l-iktar affarijiet li jdejquni. Mela ħadd dawar lek id-domanda fuq Paul Tierney li ħajkun il-bniedem li se joħsib il-VAR xi tajt li. Efemni, essaċ personali fuq Paul Tierney ma tantx hemm x'wieħed jgħid. Nispera li jkun hemm azzjonijiet li jiġru u jarawhom bil-VAR u jkunu fuq li ma naħa jkunu u jtihom kif ikun ħakhom. Jiena dik jiena l-għalit favur u laqqas kontra. Jiena onestament anki meta nirbħu u jew ikollna penalti li ma jkunx ukoll niddejjaq għax imbagħad ħadd tistenna l-kritika li tkun ġusta fuq it-tim tiegħek. Jiena nemmen li tim għandu jirbaħ bil-ħila. Jekk tiġix tgħidli jekk kont offside 1 cm, offside. Imma marriċ li ma konċu offside għal 1 cm u ta' offside, jindik id-dejjaqni. U tjen, minix ċert, jekk kienx l-istess persona li kien fuq il-VAR dik in-nar ta' Pickford meta weġġa' lil Van Dijk, minix ċert jekk kienxu. Però mhux ħanqod ngħid għax dak u għax ieħor
u lem. Kolla pezza waħda refers Ingliżi. Ġifieri il-VAR sfortunatament li jiena personali kont favura. U għadni favura, però għad hemm wisq xi jsir fuqha, ġifieri l-ittim tiegħek jiskurja ma tajjaġ gowl għax qed tistenna jkun xogħol rajt. Qatel il-futbol għalija ġifieri tiskurja sir toqgħod bil-kwitti u belatek. U ħatra se jiġri hija gravi. Biss qatt fadal ħafna xirranġa, qatt fadal ħafna misinterpretations, qatt fadal ħafna lis-supporters ma jifhmux għax ġieli għaliex il-VAR ma daħliġ. Faul ċark klassi tidher ċara, però kien barra l-kaxxa, mela l-VAR ma titħolġ. Lien, jiġri qatt fadal ħafna u qatt fadal anke l-misconception il-lajs minn għax idhom ma jollija. Hemm raġuni għal xiex fil-verità, però qed inħallu kollox għal dak il-persuna ta' fuq l-iscreen. Umbagħad tara assata prima kwalità mhux ħanajt ir-refer Ingliż issa fil-logħba Manchester City kontra Borussia Dortmund, meta l-gowler tal-Manchester City qatt jilgħab il-ballun barra l-kaxxa, ħadulu u flok ksib post ħalla l-azzjoni għaddejja u mbagħad jaraħ bil-VAR jekk kienx fawl jew le da kif ħadu l-ballun qabadu żaffar. Jiġifieri u skurjaw id-Dortmund gowl leġittmu u tħassar issa x'kien jiġri wara ma ħadd ma jaf. Imma jiġifieri hemm bżonn ta' konsistenza hemm ġa barra kerfix kbir li n-nis illum sirt laqa Stephen dak faul dak kif ġi mela faulek issa jew jiġifieri inbidlu ħafna l-conceptions issa mhux forsi aħna konna l-ignoranti però fil-verità qatt fadal ħafna x'isir mi u laqas hija clear cut jiġifieri l-end of goal line l-technology clear cut ġewwa barra issa l-1 cm ħabe fraction ċara m'hemmx kontroversja fiha. Però fil-VAR xorta baqgħet the interpretation of somebody else. Jiġifieri meta jgħajjatlu biex jerġa' jaħseb jekk hux penalty jew le referi xorta at the end interpretation ta' referi. U xi kultant tarhom bislomo tarhom għar milli tarhom normali xi kultant. Jiġifieri u plejers kulħadd jaf jixxena u jaqgħad jiġifieri m'hemm bidher. Per eżempju jien Antonello xi ħaġa li ddejjaqni. L-Ingilterra daħlu qed jużawha issa ġifieri fl-opinjoni tiegħi sena lejt mill-leaks l-oħra Ewropej. Li jgħidu ġew idnieh pereżempju kien penalti u jaqbad itih. Fl-opinjoni tiegħi għandu jagħmel kif dew jagħmlu issa dal-aħħar li r-referi imur jara l-iskrinu u jiddeċidi hu kienx penalti għandu ċans irġa' jara r-replay darba tnejn tliet erba' ħamsa imma jiddeċidi hu mhux ma jarax. U għax tal-VAR għallu penalti jagħti penalti. Jiddik ma naqbilx magħha. Issa issa qed tidħol l-Ingilterra, tard imma qed tidħol. Aġġolek x'oħra kien ġaqgħu taħdem qabel din. Ifhem kif jgħidu mbagħad kif jgħidu ħjar tard mill-li qatt. Stephen, domanda kumment qasir forsi fuq Michael Oliver għax ma smajtx minn għandek fuq l-uffiċjal li ħajmexxilla. Ħanajlek bħala referi Michael Oliver għandu esperjenza kbira, ġifieri żgur ħajkun għall-altezza ta' dit-tip ta' logħba, ħasra li m'hemm supporters, ġifieri ċertu tensjoni li jkun hemm ma tantx kun tinħass, jew almenu ma nassumix li tkun daqskemm ikun hemm is-supporters ġol ground. Però huwa żgur referi validu, huwa żgur referi li he's the right man probably for the occasion. Għalkemm forsi l-okkażjoni hija ħarira bil-Oak Park minn forsi xi staġun qabel. Tajja pwis, Kevin, xtaqt nsaqsik fuq player li ġib ħafna stennija żda ma tantx lajn inflazzjoni qed nirreferi għal midfielder Olandiż ta' talent Donny van den Beek. X'taħseb li hija raġuni li Ole Gunnar Solskjaer forsi prefera plejers oħrajn bħal qed jiġi nifrasi Fred minn player li bit-talent tiegħu jista' jkun utli għal Manchester United? Ta' jerġiela fil-Premier xi. U di taqbel l-istess meta tkellimtu qabel fuq Kabak. Titi tieħ iċ-ċans. Ma jistax ikun mela l-Liverpool kellhom problemi difensivi. Taqbad tixti plejer u tippretendi da ta' 21 sena li ħajsolvi lek il-problem. Mhux qed ngħid għalik qed inġib eżempju bih. U taqbad u jsolvi lek il-problemi u titfal pies kollu fuq spaltu tat-tifel ta' 21 sena, irid jaddatta ħafna minnhom anqas il-lingwa ma jkunu jafu jitkellmu. Aħna kulħadd jaf kafani qas jitkellma bl-Ingliż jiġifieri. Ma aħsa fola data 21 sena, irid jaddatta għal pass ma ġellien fil-loba Angliża u mhux faċli. It's not a joke, għax il-loba Angliża għandha pass fenomenali. Jiġifieri da Donny van den Beek kulħadd jaf xi plejer u kemm kien utli għat-tim tal-Ajax, sewwa, u inti semmejt il-Fred. Fred għadda minn dan l-istadju l-istess. Kien hemm żmien meta l-kritiċi tal-futbol bdew jgħidu da xi xtraw Fred kien xi 40 miljun. Da għal xi xtraw da. Illum ġurnata, kważi minn ma jarabux il-United,
Aġġira ħalla l-Pogba li serfu u li la plin. Fir dan huwa player validissimu. Ma tistax tħalla til-Fred ma' Donny van de Beek. Fred huwa player li huwa ikissa l-attakki tal-oħrajn. Van de Beek l-opinjoni tiegħi huwa player kreattiv. Van de Beek il-problema naħseb il-problema tiegħu hija li hemm Bruno Fernandez u Bruno Fernandez. Anke b'seq waħda titħallih fil-ground, jiġifieri dan kważi kważi jilagħbu l-istess logħba. It-tnejn kreattivi. U dik hija l-problema ta' Donny van de Beek. Ma ninsewx il-United x'għandhom fil-midfield, għandhom il-Scott McTominay li kemm ilu jiġifieri dawn l-aħħar sentejn kiber ħafna bħala plejer, hemm Fred li bħala plejer li waqa' fl-attakki naħseb huwa l-aħjar għażla, imbagħad għandek ovvja l-Pogba u l-Matix Pert esperjenza u għandek il-Bruno Fernandez u jiġifieri għandu problema. Fuq Pogba, semmejna xi ħaġa fuq il-futur tal-key players ta' Liverpool fejn jidħol l-attakk. Fuq Pogba, is-sena d-dieħla, taraħ Manchester, Turin, x'taħseb? Jiena hekk issaqsili li fuq Pogba sa 4-5 xhur ilu kont ngħid jista' jitla. Mhux għax mhux tajjeb, għax plejer ma jsirx ħażin mill-lum għal-għada. Jew tajjeb jew m'intix. Pogba huwa plejer kbir, m'hemmx dubju minnha di. Imma l-attitudni tiegħu kif kienet qed tkun fil-ground dak iż-żmien, jiena lejja se tagħtela, imma llum il-ġurnata biddiet fenti. Għax jitu minn bu kien kritika lill-aġent tiegħu, kien tefa' xi post u kien kritika, minn dak inallaw jitu Pogba inbidel. Issux qed jilgħab hekk forsi biex jerġa' jitfa' is-sunnarija biex forsi jerġa' jaħfu xi ħadd, ma nafx, imma Pogba tal-lum huwa irreplaceable u kulħadd jaf kemm importanti qed tibda l-United. Jiena naħseb li jibqa' mal-United, però jekk ma jibqax mal-United, hemmhekk jidħol Donny van de Beek. Bħal ma għamilt ma' diversi klabs li s'issa dehom fuq dan il-programm, anke fil-każ tagħkom nixtieq li tagħtu l-segwaċi tagħna l-aħħar aħbarijiet fuq is-supporter clubs rispettivi tagħkom u kif qegħdin taħdmu f'dawn iż-żminijiet sfortunati li bħalissa għaddejjin minnhom. Ħanibda bik Sif, jekk jogħġbok. Ovvjament. Il-klabs huma magħluqin sewwa, ġifieri anke aħna bħala kumitat ma nintaqgħux, nintaqgħu kollox fuq Zoom il-meetings isiru, però ipprovajna nżommu kuntatt mal-komunità. F'dawn l-aħħar xhur dejjem waħda kull xahar qed nippruvaw norganizzaw xi ħaġa li għalmenu nagħtu kontribut. Jiġifieri bħal xiex. L-aħħar waħda kienet il-bieraħ fil-fatt għamilna donation wara konna naħmu ftit fuqha xi tliet ġimgħat ta' ikel. U xorb lill-Food Bank Lifeline Foundation Malta. Din hija waħda mill-inizjattivi li qed nagħmlu, però hija iktar relatata bħala kumitat f'isem il-Liverpool Supporters Club, għax ovvjament ma nistgħux ninvolvu membri. Għamilna wkoll li xhur ta' qabel donations ta' dem organizzajnija bil-mod limitat kif kienet. Għamilna donations oħrajn fejn imorna Millennium Chapel u għamilna donation ta' kotba librerija organizzajna ċertu affarijiet hemmhekk, għamilna donation kbira ta' kotba. U wkoll dorna xi membri xjuħ antiki tal-klabb tagħna fejn ippreżentajnilhom momento u skarf għax aħna proprji ċelebrajna l-25 anniversarju is-sena l-oħra, però fl-ebda ħima sajna niċċelebrawh minħabba il-problema tal-pandemija tal-Covid. Ġifieri, allura ippruvajna nifirxu fuq dar istaġun kemm jista' jkun, inżomm muntaġġ mal-membri tagħna mod differenti minn kif nagħmlu s-soltu. Ġifieri, hopefully in the next month nerġgħu norganizzaw l-aħħar attività għal dan il-kumitat, għadna qed naraw x'instgħu norganizzaw, ovvjament restrizzjonijiet forsi ħajkunu inqas, allura hopefully inkunu nistgħu ninvolvu aktar nies ukoll. Kevin, minnaħa l-oħra li l-in mill-fatt li nixtieq ukoll nisma' xi ħaġa fuq x'intom tagħmlu s-supporter club tal-United ovvjament dawn l-aħħar ġranet ħarġet l-aħbar li hemm possibilità li Manchester United narawhom fi gżirtna. Forsi ma nafx tista' tgħidilna fuqha. Ifhem Antonello, jiena fil-kumitat tal-kemm jiena bniedem iffissar fuq United jiġifieri, ma qatt ma kelli ċans s'issa li nkun fil-kumitat forsi anke ħabba n-natura ta' xogħol li naħdem fih, tifhem? Jiġifieri, però naf li għamlu donations ta' dem għax jiena kont involut biex immur u ovvjament ma stajtx immur għax ma kienux għaddew tliet xhur ta' meta tajt id-dem għax jiena donatur ta' dem regolari tajt fuq 52 darba u naf ukoll li marru jduru xi anzjani bħal ma jgħid Stephen li huma supporters sa' United u jiġifieri marru jduru għom id-dar. Il-pejja naf li qed isir xi xogħol ġewwa l-klabb, jiġifieri, biex ovvjament dejjem isekkuħal meta jerġa' jiftaħ.
U x-xogħol tal-kumitat nista' nimmaġina għax kont f'kumitati oħra jiena kemm jinvolvi xogħol meta tqiet li dawn huma kollha volontarjament, jiġifieri daw jagħmlu ħafna xogħol b'imħabba. Rigward il-Mawra tal-United sissa ma naħsibx li għadha uffiċjali għalkemm inxtervdu xi aħbarijiet li ġejjin, però hemm ċans kbir li jkunu magħna mhux għall-aħħar tal-Ulju għall-bidu ta' wissu. Nisperaw li nkunu ħlisna naqra minn din il-pandemija ħalli n-nies ikunu jistgħu jiġru ġirja wara l-plejers kif nafu nagħmlu aħna l-Malti. L-aħħar domanda hija domanda nistgħu ngħidu hekk obbligatorja. Għalfejn id-dilettanti tal-futbol nhar il-ħadd għandhom jinġabru biex jaraw id-derbi tal-Ingilterra u tuna wkoll il-previżjoni tagħkom għall-logħba tal-ħadd. Kevin, il-United Home għandha qasam tibda bik. Bla dubju, il-dilettanti mhux biss tal-futbol Ingliż imma in ġenerali. Kunu qed jistennew logħba bħal dina ma l-Ispanjol nifollowja ftit imma meta jkunu ħajrabu Barcellona u Real Madrid. Nagħmel mezz biex nara, fil-fatt anke kelli xorti li mmun nara live dik il-logħba. Jiġifieri l-logħba bħal di kulħadd ikun qiegħed qed jistennija biex jara tixbet ħafna nies anke fuq television minn madwar id-dinja kollha. Kif qed jilagħbu bħalissa ma joċċej. Għax meta jiġu biex jilagħbu di fil-passat ġrat anke xi minn naħa tal-United biex qed ngħid kollox. Ġieli United konna nkunu fejn il-ħażin, niġu mal-Liverpool jinniftakar flejtis meta kienu jieħdu l-lik. Konna l-pullum home away, u ma jirpulli kijiet, tifem? Iġifiri, biex najt li laqqas jgħot il-forma, forma meta jgħalabu Liverpool United, il-players tanti kunu għet jistennewa fil-fema tijaj, li kullħat u ma l-okkazjoni. Iġifiri, jina nemmen li l-loba diġi uħeb ujħed. Spot on, ħatti li minn ħalqi, vissensa, kħu għalli najda għal uħeb ujħed, għal-issa spalek. Kif qed tgħid inti Kevin ifhimni hija logħba l-iktar logħba li tqajjem interess, jiġifieri iktar mid-darbi tagħna kontra Everton jew intom mal-Manchester City. Jgħinha lej l-aħħar tal-istaġun, jiġifieri fil-verità fil-bidu tal-istaġun, qed ajma ħej l-aħħar tliet logħbiet magħhom ma jkunu ħa naraw xi. Biss nisperaw li tkun logħba tajba, però naħseb jiena one-one kieku koll infasuba hija. Fizzejk naħseb ngħid 1-1. Jalla ma jkunx 1-1 ikun favorina, nkun onest, imma hekk naħseb jiena kif qatt United naħseb ħajkunu iktar kawti fil-logħob tagħhom, Liverpool jridu jkunu iktar avventurużi, però id-design minuta mbagħad tara kif tiżvolġi. So hopefully naraw logħba li tkun denja ta' dawn żewġ timijiet. Jiena minnaħa tiegħi bħala ħansejħu hekk. Partitarju neutrali u mhux għaliex l-Ingilterra jiena għalkemm kulħadd jaf ma' minn inżomm jiena fejn jidħol futbol Ingliż iktar żewġ timijiet li nsegwi huma Manchester United u Liverpool għal daqstant ħanejdu hekk. Familjari sa ċertu punt maż-żewġ ambjenti. Għalfejn hija logħba illi d-dilettanti tal-futbol għandhom isegwu nhar il-ħadd għax hija logħba illi fija tradizzjoni, storja, klassi mhux ta' bxej hija msejħa bħala d-derbi tal-Ingilterra u waħda mill-iktar logħbiet li fil-kalendarju tal-futbol anke jien inkun qiegħed nistenna. Rigward il-previżjoni, diż tkun domanda naqra diffiċli. Naħseb li kelli mmur għall-riżultat ma nafx għalfejn qed inħoss li se tkun rebħa minima għal Manchester United għalkemm kollox jiddependi ser jiġri minn hawn u ftit tal-minuti oħra meta tibda l-logħba tal-UEFA Europa League li Manchester United għandhom kontra it-tim ta' Roma. Grazzi lil Kevin u l-Steve tal-preżenza tagħhom fil-programm tal-lejla, ukoll grazzi lill-sponsors tagħna li huma Beauty Wisdom tal-Gura u lil-Lis Health and Beauty. Il-programm l-intervista jirritojna maħkum fil-ġumma d-dihla bidin id-darba se niddiskutu situazzjoni attwali fil-kampjonat dinji tal-Formula 1. Għassotum fakarkom xtkom tu segwu il-medja soċjali kollha tagħna għal-iżdaħbarijiet sportivi u videologs li jtellaw minn ħin għall-ieħor. Il-links rispettivi issibuhom fit-tim is-sigla. Sakemm neġgħu niltaqgħu, għandtuna l-logħba semilkom ixtieqlkom il-kumplament tas-serata t-tajba. Ħuldu ħsieb. L-intervista ġiet imwassla lilkom minn Beauty Wisdom tal-Gura u Lily's Health and Beauty.